Hemm min jgħid illi fil-knejjes tagħna tinżel il-borra għaliex waqt il-ċelebrazzjonijiet tara ħafna xuxa bajda, tara ħafna anzjani. Però ma naħsibx li din hija ir-realtà. Fil-Knisja hemm preżenza forsi mhux daqshekk evidenti ta' ġenerazzjoni żagħżugħa. Il-Knisja tant temmen fil-preżenza taż-żgħażagħ illi f'Ottubru li għadda iċċelebrat sinodu tal-isqfijiet propju dwar din it-tema, dwar dan is-suġġett. Għaliex? Għaliex l-anzjani huma meħtieġa għall-esperjenza, għall-konoxxenza li jiġbru matul is-snin. Imma imbagħad għandna bżonn iż-żgħażagħ għall-kuraġġ, għall-entużjażmu fuq kollox biex joħolmu. Hemm isqof Brażiljan, Helder Câmara, jgħid illi imberkin dawk li joħolmu għaliex bil-ħolm tagħhom innislu it-tama fil-qlub. U kardinal ieħor, nilu kardinal tal-Konċilju, Suenens, jgħid illi imberkin dawk li joħolmu u lesti li jħallsu prezz biex il-ħolm tagħhom jieħu il-laħam. Jien ngħid li din il-kategorija tal-imberkejn huma iż-żgħażagħ tagħna. Żgħażagħ illi għandhom abilità illi joħolmu. Però biex il-ħolm tagħhom jagħmel sens, aħna l-proposta tagħna ejjew noħolmu flimkien ma' Ġesu. Għax Ġesu wkoll sar bniedem biex lilna jenna niskopru il-ħolma li Alla għandu għall-umanità. U allura fil-waqt li nirringrazzja liż-żgħażagħ li huma parti mill-Knisja mhumiex xi ħadd barra mill-Knisja li rridu nilħquhom, imma huma l-Knisja. Jiena nagħmlilhom il-qalb ħalli jagħmluha ma' Ġesu u Ġesu ikompli jispirahom biex joħolmu. Kif jgħid is-Sinodu fid-dokument finali tiegħu, il-Knisja lesta li tismagħhom, il-Knisja lesta li takkumpanjawhom. U jiena naħseb illi fid-djoċisi tagħna qed issejr xi ħaġa biex inwettqu nilħqu dan il-għan barra il-ħidma li ssejr matul iż-żmien mal-adolescenti u ż-żgħażagħ u nirringrazzja lil Alla hemm preżenza sabiħa. Dan l-aħħar jiena flimkien mal-saċerdot delegat għall-pastorali ġovanili iltqajna ma' grupp ta' żgħażagħ u frott ta' dan kil-bambin rejt fil-jiem li ġejjin ser titlaq esperjenza ġdida ta' katekeżi għaż-żgħażagħ, mhux għat-tfal laqqas għall-adolescenti, għaż-żgħażagħ biex ngħinuhom jiltaqgħu ma' Ġesu u inkattrulhom dan il-potenzjal tal-ħolm. Għax anke l-Knisja f'Għawdex għandha bżonn il-ħolm tal-ġenerazzjoni żagħżugħa. Jekk trid tkun Knisja għall-futur. Knisja illi ma tismax, ma tagħtix każ dan il-ħolm, hija Knisja magħluqa għall-ġdejd. Hija Knisja magħluqa għas-sorpriżi ta' Alla. Jalla il-koll flimkien, anzjani, żgħażagħ u tfal, aħna nkomplu niskopru il-ħolma ta' Alla għad-dinja tal-lum.